is settur tal-lukandi f'pajjiżna kompla jirreġistrat kabir pożittiv fir-raba kwart tas-sena li għaddiet. Dan intqal waqt li fija ġew ippreżentati riżultati ta' stħarriġ li sar minn Bank of Valletta, Deloitte u l-MHRA li fija kien enfasizzat li riżultati tal u huma tassew inkuraġġanti. Il-rizult setturi kollha fl-industrija tal-lukandi f'pajjiżna irrappurtaw titjib sinifikanti fir-rati is-sena li għaddiet li sussegwentament wassal ukoll għal aktar tħul. Kienet innutata żieda ta' 8% fil-waslit tat-turisti f'pajjiżna u żieda ta' 5% fil-lili. Iż-żieda fit-tħul kienet aktar sostanzjali miż-żieda fl-ispiża u s-setturi kollha komplew isaħħu l-profitt. One News tkellem ma' David Bonnet, Senior Manager li fisser kif minkejja li turisti qed jazlu aktar l-akkomodazzjoni privata, ir-riżultati tal-Istħarriġ u rew titjib sostanzjali fir-rati. E, naraw ħafna li mit-turisti jt lej il-private accommodation u mux l-iktar mill-hotels imma iktar l-appartamenti u l-farmhouses, il-zida iktar edha e, f'dak reġun Għal daqsant il-hotels, -il għas e, ma kellomx volum iżjed mis-sena l-oħran e, pala, pala turisti li jt-vizitaw il-hotels, pero il rati kienu ħafna ħjar. E, u fisser u kol kif il-valletta s u ċogim fil-raba kwarta s-sena li għaddit servew ta' spinta addizjonali għas-settur turistiku f'pajjiżna, Iżda izda li rrati tjibu tur li s-sena li għaddit kolla u muxbis fil-ħar kwarta s-sena. Ż-żida fil-nefqa kienet u kol indikativa għal titjib fil-prodotta akkomodazzjoni f'pajjiżna li għet ikunu kol rifles f fil-rati tal-kmamar l il-hotels overall nexilom jizidu bxi 15, 12 u 15% l-uqtaħom u ovvjement parti minu dak jionf uħ palan fil-prodott. Ra'jna l-spess tal hotels għobjment z-zdjidu fħafna set-turi fħet taħjar. Ma' naqas min li f li fil-konti ta' d-dawlu l-il-man negotsi li servo ta' inċenti fiq għal-aktar investiment fil-qassam turistiku. Naqsu zgur il-kost tal dawl dawlu wil-ma hotels li dakin tajab ħafna li jom. U il-net rizalt iġivi li l-hotel zuma iktar b il-lum sena li jirnexilom ovvjament għadani għawiziet pala profit. Flistess laqant għalu koll li dettali brabta ma l-implementazzjoni ta' taċxa tal-eko kontribuzzjoni għas-settur turistiku sejkunum ħabra dal-waqt.